Ma tawniex il-mediċina għal xarejn għat-terapija tal-HIV. Dan intqal fitra l-editur tal-Malta Today fejn kien ġibdet l-attenzjoni li l-spiżerija tal-għażla tiegħek qed tagħti biss din il-mediċina għal ġimagħtej. Fl-istess ittra intqal li f'każ li jsir safar fuq xogħol dan ma jistax isir minħabba li l-mediċina mhux se sservi. Dan ifisser li sitwazzjoni ta' fissarra f'telf ta' dħul finanzjarju. L-istess ittra tkompli billi tajt li fis-sajf huma ħafna li jmorru għal vakanzi u din is-sitwazzjoni ma tgħinx. L-ittra komplet billi qalet li sitwazzjoni preżenti u nuqqas ta' informazzjoni se tħalli wkoll effetti fuq is-saħħa tal-pazjent. Intqal li dan in-nuqqas jaf iwassal biex terġa' tinbeda anki terapija mill-ġdid li din taf twassal għal aktar spejjeż u wuġieħ għall-pazjent. Intqal ukoll li ħadd minn dawk li jmexxu l-ispiżerija tal-għażla tiegħek il-POIC ma nforma lil ħaddiema u lill pazjenti li hemm nuqqas ta' din il-mediċina.